Nerġa' nibda dan il-mument ta' ringrazzjamenti billi nirringrazzjaw lilek Aziz Arċipriet. Grazzi għax inti sistejt biex dan it-tempju jingħata t-titlu li tant kien jixtaqlu, it-titlu ta' Bażilika Minuri. Dan il-proġett maraviljuż li llum qegħdin naraw qudiemna. Grazzi. Biex jibqa' mfakkar hemm it-titlu sabiħ li jingħata l-Knisja tagħna, kif ukoll biex jibqa' mfakkar il-ġurnata tal-konsagrazzjoni tal-altar għandna ftit rigali. L-ewwel nett is-sindku xtaq ħafna li jkunu magħna biex anke huma jippreżentaw xi ħaġa lill-Knisja imma jinsabu indisposti. Għalhekk nibda billi nsejjaħ is-Sur Lawrence Oġejja fuq bażi personali tiegħu biex joffri s-salib u sekkantieri u tawfiera. Il-Gwardjan il-Padre Martin Molero. Aħna bħala komunità ħassejna li nagħmlu l-overtana lejn il-parroċċa għaliex meta għandek il-parroċċa jingħatala titlu ta' Bażilika Minuri huwa mument storiku, huwa mument ta' ġieħ u anke ta' ferħ għall-poplu kollu tar-Rabat. Allura aħna bħala komunità deċidejna li nagħmlu dan il-ġest anke biex inħarsu quddiem. Li Marjanet nagħtu dan ir-rigal għaliex il-Knisja Parrokjali saret bażilika. Però personalment li ma diskutejta ma' ħadd hija xi ħaġa personali, idea tiegħi illi dan huwa l-mument inħarsu quddiem. U jekk hemm xi tip ta' bika għaliex nafu li aħna r-Rabat għandna żewġ partiti, żewġ festi kbar. Żgur li mhix bika kattiva. Hija bika sforz li mħabba li għad-nisin. Hija xi ħaġa anzi hija bika, hija xi ħaġa li tikxef il-qalb tar-Rabatin, biex il-qalb hemm ħafna volontarjat. Rabat għalek l-osabija. U għan ħafna. Dan għandek ħafna volontarjat. Fil-festi, iż-żewġ festi kbar li jsiru fil-Rabat, għandek tal-volontarjat, ta' xogħol, is-sena kollha, għandek il-kultura mkessra f'dan il-volontarjat, u mhux l-inqas wara ħares minn xemm il-ħidma li qed ismu. Il-festi juri fil-festi li ħajbdew isiru fil-Rabat kemm ta' San Paolo u kemm ta' San Giuseppe għandu jibda jsir ġest li ngħadda l-proċessjoni. Li ma diskutejta ma' ħadd hija xi ħaġa personali, hija idea li sammut il-lejla, hija idea li nistgħu naħdmu fuqha il-quddiem. Li meta għad-nies tagħna jaslu qudiem xulxin ma nitkellem b'mod miftieħ, aħna bħala komunità, u intom bħala komunità noffru ġest lill-Istat. Ma jkunx hemm nies li jċaffqu u ħajċassaw, ma naħseb jiena li meta għad-nies tagħna jagħtu l-tagħna għandu jkun mument ta'
għal-inkantaw, għal-inċaċċu, nilku nitkelmu jgħadja. Il-ġest ieħor li xtaqt nagħtu dan ir-rigal biex nirreċiprokaw dak li intom għamiltu magħna fit-traġedja meta waqqas. Kien mument ta' solitudni kbira, anke bħala komunità, però sibna s-sapport minn kull imkien, imma apprezzajt ħafna li dakinhar intom l-ewwel ġabra ta' Settembru għaddejtu għalina u anke nirringrazzja għal għamilt 3 snin ilu il-ġimgħa stess kien sar barbecue mill-Kumitat tal-Pawlini fuq Sontier u għaddewna il-ħatta wara donazzjoni sostanzjali. U dawn baqgħu f'moħħi u f'qalbi u wasal il-moment li aħna nirreċiprokaw dak li intom għamiltu magħna. il-gwardjan ta' dan il-ġest sabiħ jalla il-ġest illi għamilna aħna nirreċiprokaw fuq il-livelli kollha tal-komunitajiet tagħna. Grazzi u prosit. Sida nista' rappreżentanti tal-Gazin Banda lill-Anam, Arċikonfraternità ta' San Giuseppe, Kamra tan-Nar 17 ta' Marzu, li huma wkoll xtaqu joffru xi ħaġa fil-parroċċja. Soċjetà San Paolo għandha kontribuzzjoni. Illum, 21 ta' Settembru 2020, anniversarju tal-konsagrazzjoni tal-Knisja, l-għada tal-konsagrazzjoni tal-Altar. U l-għada tal-pari tal-Tigrin li permezz tiegħu ġiet elevata l-Knisja tagħna bażilika, is-Soċjetà San Paolo għandha kontribuzzjoni li dejjem ħarmet u iddefendiet id-drittijiet u l-privileġġji tal-Knisja Apostolika Matriċi Kolleġjali Bażilika protoparrokjali ta' San Paolo Aswar, ima u ċirk offrina l-nostri storiku ta' tfidda il-banjat mid-dem bil-elikwa ta' tantismati San Giorgio. Il-Kumitat Festi Esterni Corpus Domini Usampa. Għannom tal-Kumitat Festi Esterni u Kummissjonijiet Parlamentana qed noffru l-inkwadru tal-fedda sabiex jiġi inkwadrat fih id-digrijiet tal-Bażilika.
u nkantaw ukoll fl-imkien l-antifona.